Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista li kien imniedi aktar kmieni din il-ġimgħa fil-qofol ta' diskussjoni mad-deputat mexxej Laburista Lewis Grech waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. Lewis Grech li jekk gvern ġdid jingħata l-fiduċja se jkun responsabbli mill-koordinament tal-implementazzjoni tal-manifest fisser ir-roadmap tal-Partit Laburista bħala patt ekonomiku u soċjali maċ-ċittadin u li huwa magħmul minn proposti konkreti li jistgħu jitwettqu. Total ta' 836 proposta b'20 priorità ewlenija. 20 priorità kollhom huma prioritajiet, però aħna qed ngħidu għandna l-att ekonomiku, għandna l-att fil-fatt tal-kontabilità li ma jiswix flus imma huwa importanti daqskemm hija l-ekonomija, u għandek il-kwistjoni tal-ġustizzja soċjali fejn qed ngħidu li s-soċjetà ġusta. Aħna il-manifest tagħna qed jirrifletti bilanċ, qed ngħidu rridu sistema tal-pajjiż. Ridu bidla fejn ikollok bilanċ ekonomiku li veru jkabbar l-ekonomija, veru joħloq ix-xogħol, veru joħloq il-ġid, però eventwalment irridu wkoll l-istess sistema tissalvagwardja id-dimensjoni soċjali, speċjalment ta' dawk li huma vulnerabbli, tipproteġi l-konsumatur, tagħti inċentivi l-intrapriżi żgħar u anki naħdu ħsieb l-ambjent. Fi kliem Lewis Grech il-Partit Laburista seta' faċilment ta' wedit firħa iżda għal kontrarju qed ipoġġi minn issa l-onestà maċ-ċittadin. Element ta' onestà li nibdewha minn issa. Jekk aħna minn issa nibdew nużaw il-manifest bis sempliċiment aħna nigwadanjaw il-voti mela nkunu qed nitradixxu dak l-istess ħaġa li għadna. Aħna għadna b'dak l-ammonti li aħna tajna b'dak it-tip ta' proposti naħseb li nistgħu nwettqhom anke fiċ-ċirkostanzi tal-ekonomija kif inhi, u ma rridux l-ewwel ngħidu ħafna affarijiet li isma' ħanwedu ħafna mbagħad meta niġu biex nwettqu naraw li ma nistgħux nwettqhom, u għalhekk nemmen li ċ-ċittadini in ġenerali qed jifhmu li aħna minna programm li huwa responsabbli. Dwar l-andament tal-kampanja elettorali fid-dawl ta' bosta dikjarazzjonijiet negattivi li saru minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista ewlenin fosthom tal-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil, Lewis Grech qal li l-Partit Laburista se jkompli jkun pożittiv għaliex jemmen li jista' verament ikun aġent tal-bidla. Din il-bidla se tkun qed tirrifletti x'jixtieq iċ-ċittadin b'mod partikolari l-attitudni ta' kif issir il-politika illi tpoġġi lill-familji u n-negozji fiċ-ċentru, temm jgħid id-deputat mexxej Laburista Lewis Grech.